Pajjiżna għandu ekonomija b'saħħitha li permezz tagħha nistgħu nibqgħu nassiguraw stabbiltà u serħan il-moħħ lill-familji u lin-negozji Maltin u Għawċin. Hekk sostna l-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela dwar is-sitwazzjoni ta' tensjonijiet ġeopolitiċi li qed ikomplu jiżviluppaw fil-Lvant Nofsani u l-pajjiżi tal-Golf Qarbi. Dr. Bela enfasizza li bl-ekonomija u finanzi pubbliċi b'saħħithom il-Gvern jista' jilħaq il-miri u jibqa' jgħin lill-familji u lin-negozji. Għalli dan joħroġ fid-derm il-politika tal-Gvern dwar il-prezzijiet tal-enerġija. Spjega li bla sussidju l-petrol f'Malta jkun ta' 38 ċentesmu iktar għal kull litru u dak ta' diesel ikun jiswa 45 ċentesmu iktar għal kull litru. Żied li l-prezzijiet tal-elettriku madwar l-Ewropa kważi rdoppjaw għal madwar 70%. Madankollu Dr. Bela qal li l-Gvern se jibqa' jkun it-tarka tan-nies għax se jassigura stabbiltà tas-sussidji u għalhekk se jżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli. Dwar il-wasta lura f'Malta ta' Maltin maqbuda f'pajjiżi barranin, Dr. Bela qal li dawn kienu sigħat diffiċli ħafna, iżda remarka li l-Gvern kien determinat li jġibhom lura minkejja ċirkostanzi diffiċli. Waqt li nnota d-diffikultajiet li qed jiffaċċjaw pajjiżi Ewropej minħabba l-preżenza ta' bażijiet militari f'pajjiżhom, Dr. Bela saħaq fuq il-politika ta' neutralità ta' Malta li fi kliemu hija aktar relevanti minn qatt qabel. Il-Prim Ministru saħaq dan f'attività f'Jum il-Mara flimkien ma' Dr. Lidja Bela fejn sostna li l-Gvern qed jiffoka fuq proġetti ta' spazji miftuħa għal aktar bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja. Hawnhekk irrifera l-loti ta' Manuel Island il-konsorzju privat 26 sen ilu u ħabbar li negozjati biex din il-gżira tingħata lura lill-poplu qed joqorbu lejn tmiemhom. Dwar il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja Dr. Bela saħaq fuq l-importanza ta' produttività biex il-pajjiż jibqa' kompetittiv iżda enfasizza fuq il-kwalità tal-ħajja bħin ta' kwalità mal-qraba u l-ħbieb. Elenka bosta miżuri li ddaħħal il-Gvern biex jisaħħaħ il-kwalità ta' ħajja tal-familji fosthom l-iva l-ġenituri li għandhom it-trabbi fl-NPICU u l-koppji self-employed li għaddejjin bit-trattament tal-IVF. Dwar il-violenza domestika l-Prim Ministru nota li fil-waqt li r-rata ta' kriminalità naqset, ir-rapporti dwar każi ta' violenza domestika żdiedu għax sostna li llum il-vittma qed tingħata widen u qed iħossuhom komdi jersu aktar lejn il-pulizija biex jirrapportaw. Irrifera għal numri ta' reformi oħra li saru inkluż biex tissaħħaħ is-sistema fil-qorti b'maġistrati dedikati u 3 ħabs ta' violenza domestika. Tem li fil-waqt li sfidi se jibqa' jkun hemm ir-riżultati li ra pajjiżna fl-aħħar snin huwa ta' pedament biex ikompli jtwettqu l-bidliet neċessarji għal soċjetà aktar ġusta, familji aktar b'saħħithom.